F'operazzjoni delikata u studjata ferm tal-Pulizija Maltija, ġew arrestati tliet Rumeni li jiffurmaw parti minn grupp ta' ċirku ta' kriminalità organizzata internazzjonali li jwettaq reati ta' serq minn fuq persuni f'postijiet pubbliċi. L-irġiel tressqu l-qorti l-erba' filgħodu mixlija b'sensiela ta' serqiet u baqgħu jinżammu arrestati. L-imputati huma Teodor Dumu Tressqu ta' 54 sena, Vasilika Ionel Arabajgu ta' 39 sena u Marjan Tenescu ta' 40 sena. Il-qorti friżat l-assi tagħhom. Fistqarrija l-Pulizija qalet li Rumeni ilhom iwettqu reati ta' dan it-tip sa mill-2010, inkluż f'pajjiżi Ewropej oħra u f'postijiet popolari mat-turisti. Fil-fatt mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li l-grupp ta' kriminali mur fejn ikun hemm postijiet iffullati, l-aktar fuq karozzi tal-linja biex jużaw ir-rassa bħala għodda faċli li biha jisirqu minn fuq in-nies. Jirriżulta li huma wettqu serq f'Malta matul dan is-sajf u telqu lejn pajjiż ieħor. Iżda l-Pulizija Maltija kellha informazzjoni li dawn ir-Rumeni kienu reġgħu ġejjin f'pajjiżna. F'ħidma konġunta ma' korpi tal-Pulizija oħra fl-Ewropa ġew segwiti r-Rumeni li tnej li għadda qabdu ajruplan minn Budapest fl-Ungerija lejn Malta. Il-Pulizija Maltija segwevhom mal-wasta tagħhom f'Malta fejn qabdu karozza tal-linja, waslu sal-lukanda f'San Ġiljan u ġew arrestati.